Dik li darba kienet id-dar fejn xu ħadem Mattija Preti fil-qalba taż-Żurriq ġiet inawgurata bħala ċentru ta' snajja biex tkompli trawwem aktar tfal u żgħażagħ f'dawn it-tradizzjonijiet. Iltqajna ma' Brian Buġejja flimkien ma' xi żgħażagħ li qed jitħarġu f'dan iċ-ċentru li huwa wkoll akkreditat mill-Ministeru tal-Edukazzjoni bħala edukazzjoni informali. F'dan iċ-ċentru l-istudenti jitalmu snajja tal-ħaddieda, it-3D printing u l-inġinerija fost l-oħrajn, kemm b'mod prattiku u anke b'mod teoretiku. Brian għalina li kollox beda minn idea li nibtet 7 snin ilu meta ddeċieda li jagħmel replika tal-iskejjel ta' snajja kif kienu qabel u ħal passi neċessarji biex l-iskola tiġi akkreditata. Żied jgħid li grazzi għall kunsill Lokali taż-Żurriq ingħata din id-dar biex ikun iffaċilitat it-tagħlim. L-istudenti jitalmu il-bażiku tal-isnajja tal-inġinerija, jibdew mit-teorija, mis-safety, is-safety hija l-iktar ħaġa li għandna nkunu. Mbagħad minn hemmhekk jiġu hands-on fuq il-magni jkunu apposta bis-safety u minn hemm tintebaħ illi l-istudent għandu xi ħaġa ġa fih. Sewwa, dan mhux kulħadd maħluq għall-istess ħaġa, min iħobb fuq skrivanija u min iħobb jagħmel ix-xogħol bidejh. Għal skopijiet ta' sigurtà ma jistax ikun hemm aktar minn 2 studenti f'daqqa. Fl-aħħar tal-kors l-istudenti jkunu ħolqu mekkaniżmu ta' arloġġ permezz ta' diversi snajja li jkunu ġew imħarġa fihom. Javin Vella li għandu 14-il sena u jinsab fir-raba' sena tas-sekondarja sqar magħna li snajja huma ferm għall-qalbu u permezz ta' dan iċ-ċentru jista' jkompli jimxi l quddiem. L-isnajja hija importanti għax inqatat minn kollox. Bil-grazzi Brian Buġejja qegħdin nitalmu kif nistgħu nibnu plakka, nagħmlu plakka, ħafna affarijiet anke nużaw it-torn. Hija importanti għax m'hawnx min jgħallem u bis-saħħa hekk nistgħu nkunu nafu xi tfisser l-isnajja proprja. Is-Sindku taż-Żurriq Rita Grima spjegatilna l-istorja u l-iskop wara dan il-post li saħansitra kien iservi bħala kunsill lokali. Jiġu tfal jitalmu biċċa minnhom ma tantx toġobhom l-iskola akkademika, imma hawnhekk veru tfal bravi. Inħeġġiġhom dawk it-tfal li jixtiequ jiġu jitalmu hawnhekk, jikkuntattjaw il-Brian u din l-iskola hija grazzi wkoll għall-Ministeru tal-Education hija akkreditata wkoll.